Kien hemm bieqja mimlija bil-ħal. Huma xarbu sponza bil-ħal, waħluha ma' qasba tal-isopo, resqu ilu lej ħalqu. Kif Ġesu ħalqa il-ħal qal kollox hu mitmum. imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Dan kien il-moment meta Sidna Ġesu Kristu miet fuq is-salib wara sigħat ta' tbatija biex isalva lil bniedem. U fil-waqt li l-kruċifizzjoni hija waħda mill-ar eżekuzzjonijiet li l-bniedem jista' jgħaddi minnha, qabel ma kien fl-għolja tal-Golgota, Ġesu għadda minn diversi swat li kompli jagħmel it-tortura għar. Patra Martin Kolejro qal ma' news kif il-bniedem irid ineħħi l-egoiżmu sabiex verament ifakkar din il-ġrajja li niftakru x'għamel Ġesu Kristu għall-bniedem. Verament, nerġgħu mmorru lura, jisna waqfu l-alloġġ, mmorru eluf ta' snin lura biex niftakru x'għamel Kristu għalina, li ma żammx f'qalbu għalina, illi ġibidna lejn il-missier, kif qalu stess meta nintrefal fuq mill-art neġbed il-kulħadd lejja. Matul din il-ġurnata ma tkunx iċċelebrata l-ebda qudiesa, ħlif ċelebrazzjoni msejħa l-adorazzjoni tas-salib li ssir fit-3 ta' nofsinhar li tkun ikkaratterizzata minn ġabra u sempliċità waqt li l-qofol ta' kollox tkun il-figura ta' Ġesu. Matul din iċ-ċelebrazzjoni jinqara r-rakkont tal-Passjoni skont l-Evanġelista San Ġwan. Wara ssir l-adorazzjoni tas-salib fejn ukoll hemm qima lejn is-salib. L-altar ikun imneżża minn kull armar waqt li l-qniepen ikunu siekta. F'parroċċi madwar Malta, iċ-ċuqlajta tkun użata fejn tfakkar in-niket ta' dan il-jum. Wara l-adorazzjoni tas-salib, f'diversi parroċċi ssir il-purċissjoni tradizzjonali tal-ġimgħa l-kbira. F'16 il-parroċċa f'Malta u Għawdex, purċissjoni li ssir fir-Rabat Malta, Bormla, Birgu, Lisla, il-Belt, iż-Żejtun, ħaż-Żebbuġ, in-Naxxar, ħall-Qormi, ħall-Luqa, il-Mosta u Raħal Ġdid. Waqt li f'Għawdex issir fir-Rabat, fin-Nadur, ix-Xara u ż-Żebbuġ.